Tfittex l-avventura bħala sfura. Taret bedet bil-bejta għada ħadd ma jaf jekk tiġix lura. Niftakara fit-tieqa tħares min-nieqa tifla tal-iskola taqbes u tola. Fetħet il-ġwienaħ min jaf fejn taret tbedet bil-mod marret il-bot. Telef ħarbet id-dar tfittex l-avventura bħala sfura. Taret tbedet bil-bejta għada ħadd ma jaf jekk tiġix lura. Kull jum nistennija forsi terġa' lura, tgħix fid-dar tagħna taqsam il-ferħmana. Sikwit naħseb fiha forsi terġa' lura, tgħix bil kulħadd imħabba ma ssibqat. Telet ħarbet id-dar tfittex l-avventura bħala sfura. Taret bedet bil-bejta għada ħadd ma jaf jekk tiġix lura. Għadni nara tikber issir tfajla ħelwa, tħares il-qudiem f'għajnejha ħolm ta' slim. Issa tħossa kibret m'għadix tifla ċkejkna, tgħid li mara saret mill-bejta ħarbet. Telqet ħarbet mid-dar tfittex l-avventura bħala sfura. Taret bedet mill-bejta għada ħadd ma jaf jekk tiġix lura. Telqet ħarbet mid-dar tfittex l-avventura bħala sfura. Taret bedet mill-bejta għada ħadd ma jaf jekk tiġix lura. Telqet ħarbet mid-dar tfittex l-avventura bħala sfura. Taret bedet mill-bejta għada ħadd ma jaf jekk tiġix lura. Grazie.